qabel ma ġi żviluppat it-teknika tal-oppju biex tagħmel operazzjoni xi tkun proċedura kienet tkun b'ħafna uġigħ. L-oppju jista' jitqies rivoluzzjonarju fil-mediċina u l-kirurġija. Beda jintuża fl-1846 f'Boston, f'Massachusetts General Hospital. Fuq naħa l-oħra tal-Atlantiku f'Londra beda jintuża fl-istess sena u f'Malta daħal is-sena ta' wara bl-ewwel intervent bil-oppju isir fl-isptar ta' Bigi mill-kirurgu Ingliż ta' Royal Navy, Thomas Spencer Wells. Il-konsulent wara żmien twil kap ta' Dipartiment tal-Anestesija Joseph Zarpadame qal li l-anestesija hija l-akbar dipartiment fl-isptar. Fil-bidu l-oppju jew l-anestesija kien joħloq reazzjoni skomda lill-bniedem, iżda ma' żmien żviluppa. Illum hemm l-oppju li żviluppawh simili għall-liter li ma jtikx dak l-affarijiet li pjuttost soft. Barra hekk, ftit qabel waqt il-gwerra l-Amerika waqt l-inċident ta' Pearl Harbor użaw l-ewwel drag fil-vina. Itwilek l-ewwel l-oppju fil-vina biex torqod sef ma tbati xejn, ma tisol xejn, ma tirrimetti xejn, u mbagħad ikomplu bil-gass. Dak li llum huwa l-Esplora serva bħala sptar naval Ingliż u anke bħala skola. Bħala sptar kien magħruf mad-dinja u kien jilqa' pazjenti importanti anke membri tal-familja reali. Fuq il-mediċina, fuq it-trattamenti u anke fuq personalitajiet. Per eżempju, ġiet kellna żjara reali tar-Reġina jew inkella t-tifel tar-Reġina Vittoria li kien trattat propju hawnhekk għat-tifoidi għal 3 xhur. Illum, il-Mużew fl-Esplora juri bosta aspetti mill-istorja medika tal-isptar ta' Bigi u l-iżviluppi li għamlu lil Malta magħrufa bħala l-infermiera tal-Mediterran.